Sewa, dal addendum li firmajna għal-membri tal-forzi għal-matena Malta il-ġimgħa l-oħra, dan huwa relatat mal-agreement li firmajna f'Novembru tal-2020. Jiġifieri dan mhuwiex ftehim kollettiv ġdid, dan huwa kontinwità ta' dak li diġà għamilna. Għaliex? Għax konna daħħalna prinċipju illi fil-waqt li ċerta allowances jistgħu jibqgħu fis-sjal 5 snin. Din l-extra duty partikolari, waħda mill-allowances il-ġodda li daħħalna l-prinċipju li tibda tiċċaqlaq u ma tibqax fissa tiċċaqlaq s-sentej li ġejjin. Wara daw is-sentej, aħna ħanerġgħu nitlu f'negozjati ġodda għal pakkett ġdid finanzjarju għall-armata. Jiġifieri dan l-agreement li għamilna, dan l-addendum iffirmat, huwa kontinwità ta' dak li diġà kellna, huwa top-up. Li huwa top-up li f'dan l-allowance partikolari se jkun hemm żieda ta' madwar 17%. Għal daqstant minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil daw kollha involuti, partikolarment il-Ministeru tal-Intern, mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, l-amministrazzjoni tal-Armata, iżda fl-aħħar użgur mhux l-inqas lill-rappreżentanti. Ir-rappreżentanti li kontinwament jaħdmu għal sħabhom, kontinwament qed iġibu proposti ġodda sabiex fi żmien sena u nofs oħra nerġgħu niftħu n-negozjati għal ftehim kollettiv ġdid u diġà hemm ċert entużjażmu fost anke l-membri li min issa qed ituna proposti ġodda. Għal daqstant nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha involuti.